L-iskema ta' taħriġ imnedija mill-Fondazzjoni għal Servizzi ta' Ħarsien Soċjali qed ħalli l-frott tagħha hekk kif total ta' 22 apprentistat qed igawdu minn din l-iskema. Dan sar magħruf fi żjana ġewwa l-Kampus tal-Università f'Għawdex fejn qiegħed jingħata dan is-servizz bil-ħsieb tal-inklussività u l-ħajja indipendenti. Il-Fondazzjoni għal Servizzi ta' Ħarsien Soċjali l-FSWS qed organizza dan miri ċari għal min qiegħed jattendi. Fostom, attenzjoni li l-gruppi li fil-passat setgħu kienu soċjalment esklużi, nuqqas ta' stabilità fl-impjieg tagħhom. Il-kors qed ikun maqsum fuq żewġ binarji dak fil-klassi u l-ilien. Bekk il-parteċipanti qegħdin jiksbu kemm tarif kif ukoll taħriġ u żvilupp tal-ħiliet tagħhom. Is-servizz li wieħed minn kullana offrut minn l-FSWS huwa bbażat fuq id-dritt li kulħadd għandu jkollu impjieg stabbli biex jilħaq il-potenzjal massimu tiegħu. Wieħed mill-apprentisti għal kif permezz ta' din l-iskema qed itejjeb il-ħiliet. Biex nitejbu l-iskills tagħna tax-xogħol u nagħtu servizz lill-Għawdex u għandna korsijiet on-site u off-site, waħda fuq il-korporattiva kif taħdem u l-oħra fuq is-safety. U biex nitjabu ix-xogħol tagħna kif nagħmluh. Il-kap eżekuttiv tal-Fondazzjoni għal Servizzi ta' Ħarsien Soċjali Alfred Grixti innota kif din il-ħidma qed toffri possibilitajiet ġodda lil persuni li fil-passat setgħu kienu soċjalment esklużi. U annota kif hemm ħsieb li dan il-proġett ikun estiż f'Malta. Hawn possibilità tajbin, ġifieri, kemm minnaħta l-Ministeru kemm minn entitajiet oħra lesti li jagħtu xogħol lil dawn in-nies li kienu vulnerabbli u għalhekk aħna interessajna ruħna fihom illi ma setgħux isibu impjieg u wara li intuhom it-taħriġ u jibda jaħdem il-proġett b'suċċess ġewwa Għawdex u mbagħad naraw kif nistgħu nestenduh f'Malta wkoll. Id-direttur tal-Fondazzjoni f'Għawdex innota l-impenn li għandha l-Fondazzjoni sabiex tajn lill-persuni mhux biss kemm jintemm il-kors eżistenti iżda l-għajnuna tibqa' anke wara l-perjodu stipulat ta' sena. Ingħatajna dan l-inkarigu biex nakkumpanjaw lil dawn l-apprentisti matul din is-sena ta' taħriġ. Minkejja dan kollu l-iskop tagħna huwa wieħed li ma jiqafx propju wara din is-sena imma nkomplu nakkumpanjawhom għas-snin li ġejjin. Preżenti fiż-żjara kien hemm ukoll il-Ministru għall-Ġustizzja Soċjali Michael Falzon u l-Ministru għall-Għawdex Clint CAMILLERI. Il-Ministru Falzon saħaq kif dan huwa eżerċizzju ta' inklużjoni u rimarka kif ħadd m'għandu jaqta' qalbu hekk kif is-servizzi bħal dawn jassistu għat it-tip tal-ħiliet tal-persuna. Minħa tiegħu il-Ministru Clint CAMILLERI esprima sens ta' apprezzament hekk kif persuni li qed iħabtu wiċċhom ma' sfidi partikolari qed isibu din l-għajnuna.